U l-VIP date tal-lum huwa xaħat special. Sander. Special. Thank you, għax inti special għalli. Kif qed tħossok? Strampo. Illum mhux inti ma tafx ħajġri. Ma nafx se jiġri. Ma nafx li vera ma nafx. U taf ma minn date? Le. Tkun taf minn morru ġewwa. Le. Tlaqna. Tieni mistieden tagħna tal-lum huwa David Aġus. Kif aħna? Hello, tajjeb, tajjeb. Kif qed tħossok għall-VIP date tagħna? Question marks, ġo moħħi, ma nafx ma minħat laqqawni. M'għandekx idea ma' min. Le. Ma xammejt xejn għadni. Immorru naraw? Aħjar ta' Tlaqna. Jekk int għandna sew nofsaw mela se nsibu x'ingħidu. Ej, ma Kif int? ta' kif għażlu lilek? Li għażluni, kif għażlu lilek. Daw ma jafux ħaġa bejnietna. Le. Nistgħu ngħidu lilhom jew le? Sajt li trid. Għalija skont se Ħanibda jien mhux jien. Se ngħidu. U għax li mħabba fija inti wasal fejn wasalt il-mux. F'kull Kull ambitu. ambitu, le, fi żwieġ. Fi żwieġ żgur, jew fi żwieġ żgur. Ejja ma ngħidu l-għom naħdemu. U le tista' tgħidilhom. Għax Għajdilhom, għax David, biex tkunu tafu sewwa, mela da mor natur, ngħidilhom l-istorja kollha issa. Mor natur. Dak iż-żmien kont diġà fil-politika inti, le? Mela. Jew radio. Radio. Mor natur. Natur. U f'dat tur kien hemm il-futura mara tiegħi. U David kien qisu tur leader. Mhux hekk, ekku. U minn hemm insomma bqajna għaddejjem. U xi ħaġa oħra li forsi ma tafx inti. Naħseb bis-saħħa tiegħek sirt inħobb ir-radio wkoll. Alright. Għaxin niftakrek tgħidli, li inti qatt tagħmel radio. U għedlek ma nċesu dat radio. Radio. Għandek kuntatt kontinu ma' nies, anke telefonati. Vera, l-lum intik raġun. Jien għamilti 5 snin il-breakfast show. Radio 101. Dak iż-żmien 101 kien. Eżatt, issa kollha jibdlu l-ismi. Ismit blan gravata. Ma jiena inti tmorli. Pizza. Kif ingħaddejha kampanja? Hektik. Issa jien għamilt kampanji da, ġifieri għamilt elezzjoni konsilli lokali, elezzjoni ġenerali, żewġ distretti. Elezzjoni ta' viċi kap dak iż-żmien li meta għamiltejn u sanka tkun ma' tesserati. Jiġifieri tittoqgħod tmur fl-kull lokali ta' Malta għawdex biex finalment tesserati jivvutawlek. Imma dejjem Malta għawdex kontra. Għax nasu kulħadd jista' jivvutalek fil-verità. Kulħadd jista' jivvutalek u kulħadd Hi, good evening. Can I get you some drinks? Yes. Ordni inti x'inti il-veteran. Ma nistax insemmi naħsebx. Tista'. Coke, please. Are you? Sparkling water. Small? Yes, thank you. Kont tgħidli? Din hija kulħadd huwa tkun fejn tkun isek qed tagħmel kampanja, ġifieri mhix tqum. Toħroġ mid-dar, sakemm terġa' tidħol lura d-dar. Għax mhux bħal meta għandek distritt. Malta għawdex distret wieħed. Ġifieri ġieli intaqa' ma' nies jgħidli ma jien ma nistax nivvuta għalhekk għax int ħattart pereżempju. Le Malta għawdex kollu. Tista' ħassib lista hekk ta' u ismijiet l-ewwel wieħed u l-lista mhux ħadd tfixkel. U jgħidu le, all right. U dik tgħin li kull ewwel jew le? Thank you. Xi biċċa tgħin hu. Xi biċċa tgħin. Għal min jibda minn fuq s'isfel. Għax ikun għamil jibda minn isfel għal fuq. Koll ma jwarajtux. Niftakar l-ommi tgħidli tibqa' nieżel s'isfel. Ma li tkun fuq tgħinek. Mhux ħafna ta' ġifieri kien hemm li fil-ewwel tal-lista qatt ma tara ġifieri. U kif ħadu eżempju tfal u hekk għax jekk ħadd inbidillek ħajtek jekk titlhom. Ara jiena sena u nofsilu mit il-papa. Fl-istess ġurnata mit Robert Arrigo li kien viċi kap miegħi. U ftit ġranet qabel miet li dak li fil-kwit kien jisu l-campaign manager tiegħi. Alla, jbierek hawn.
Ma nafs l-ordna wara. U sakemm dawk qed jiddiskutu jinħrabtilhom ftit nispjegalkom kif taħdem il-VIP date tagħna. Aħna ntuhom screen u fihom ikollhom stampi biex ngħinuhom u nħeġġuhom naqra fuq xiex nixtiequhom aħna li jitkellmu. Imxu ħanaraw kif sejri. Għamil żmien il-politika Britt. Kont imur parlament, nagħmel xogħol ta' deputy speaker ma anka ġil miliet, low, you know. U bad, jisu xi l-aħħar ta' jannar. Il-web għalli għax ma tmurx Brussels. Għam konferenza u jimmur Brussels. U bat il-taqa ma' David Kaza, Light, Sintisa Solari il-taqa ma' Roberta Mezzala. U jimmel ħatajt li kif ħanejna. U għalt li jisma, aħseb konsidra toħroġ għall-elezzjoni. Telo, ħalli, ma tarax. U insomma, biex ma ntawalx u ma ngħidx kull ma għadna. Għata għamet t-kellem il-mara, tfal, familja, ċertu li soħrajn. U insomma, ġejt lura Malta, kellimt il-mara, għalt li ma għalitx le. It-tfal, mill-ewwel waħda l-lum għandha 19 oħra boġi. Iva, it-nejli huma Iva. Ommi, għarret ibni. U bat kellimt numru ta' nies oħra li kont qed naħseb li jistgħu joħorġu. Mal Adrian Delija, bħal Stephen Spiteri u oħrajn. U għalli li għad uħroċ inti no problem u kunda tib taffariet. U bħal għat naħseb kellim segretar ġenerali kellim til-kap, tlaq u tlaq. U għallura bħala familja mbagħad il-mara ġiet on board, no problem. Isma'ni, nissajli 20 sena fil-Parlament Malti, 2003. Qabel sentej kunsil lokali, ġifieri għaw Malta tajt. 20 sena diġà esperjenza fil-Parlament Malti. Fl-Ewropa diġà wkoll kont u ili għadha l-aħħar 16 sena viċi president tal-ħaddiema tal-IPP, u allura l-Ewropa tkun ġo fik. L-ikbar ħabib tiegħi jiena l-investment tat-tiġ tiegħi u jien il-investment tat-tiġ tiegħu wasajni busuttin. Hemm ċertu affarijiet. Ngħidlek żgwar tibdilek ma' ħajtek u. Tibdelu. Mhux tiegħek biss kulħadd. Aħda tajjeb. Nibdew ġridu qalbu ritratti. X'ritratti huma? Tiffintax, rax ħad tiffintax. Ne, daw. Jeqilbu. U skont xiġi. Rridu nitkellmu dwaru. Baħar? Baħar. Nħobbu l-baħar, Kont nħobbu, ma tantx qed nħobbux. Għaliex? Naraħ kisaħ. Le, ħallik minn kisaħ, mela mhux kisaħ il-baħar, skont meta tmuru. U għandi xi ħaġa oħra wkoll. Ċeċament ikun font u ma narax il-qiegħ, biżżawni ħafna xarkijiet. Xarkiet fuq l-art di mela fil-baħar. Darba konna qegħdin Mauritius. Mauritius. Biex jgħidilna li mar Mauritius, il-fjati. Ma mort Mauritius, allura ħaduna nomu ma' dolphins. Sabiet. Fl-open sea, ma ġifi mux imkien malu. U ma rix nżerġ għatlu smatlu. Għatlu għatlu jekk hemm il-dolphins. Għatlu xarta hemm il-xarkiet. U dalli, no sharks. Kif ninżel eżatt? Għax għamilta xatt tan-nekja del-Mauritius, sa' ngħid in-nies li ma nżilx Facebook dajsa. Għalli don't worry, għalli if the shark will come, għalli the dolphin will kill it. The dolphin will kill the shark? Għatlu mela if the dolphin will kill the shark, mela the shark will come. U kombinazzjoni, ġifir, dak kien għal-sess, kien għadu kif kiel Seychelles għedin eżaffer Mauritius, kien għadu kif kiel wieħed. U daqsek, ma ġax nżilt. U di tafx jisimma d-dar tijaj? Le? Dar il-bahar? Le. Dar il-brab. Exuma. EX-UMA. Sa Google it u tkun taf x'inhi Exuma. Exuma meta żurna honeymoon. Morna Exuma. Li huma islands fil-Bahamas. Ġifieri ma mmorx Mauritius, morna l-Bahamas. U dawn huma islands isek ta' dreams meta jkollok l-island kollha li kek. Jirduk xi 50. Ma tara l-ħadd, ma tisma' l-ħadd. U bat isajrulek u hekk. U nasamini għaddar Exuma. Google it. U jew mur. Jemmu izmaħ jek tmur, ovvijament. Umbat, fil-stessin neġ ma sax lok. Jien għandi post il-mellina.
Ġifiri, U tara l-baħar. batni u għos nara l-baħar, Anka, speċjalment kun imqalleb u għek l-ena tiegħi. Romantiku ma tara. Ma nafx hekk romantiku jew le, ma u għos nara. Jew u għos nara, bas ma nkunx qed immissu. Għax anka s-sajf issija qabel kont żgħir. Kont kollu l-baħar, ġifieri sbeb, ma kont nkun ġunju kun ġar. Xista ġinġer. Ma fej jidher, Imma imbdiet, ma nafx fejn lifta. Ġi bdejt nħossu kiesa, ma joqgħod nixjieħ jew ma nafx. Sa teġa dik il-muża, wara teġa dik il-muża. Manka shower. Jiena l-imsida nħobbu wkoll, imsida fejn twilidt u l-imsida l-baħar. Ma mill-imsida. Jiena tlet dik postijiet. tal-pol. Li qatt ma milta. Għax dak iż-żmien kien hemm il-ħama. Allura ma miltix, issa natfu sa jagħmluha fil-San Giuseppe l-imsida jagħmluha l-ġostra. Jiena għamilt l-ewwel żmien ta' ħajta l-imsida. Mbagħad ħal-Ormi, San Bastian, u issa ħadd. Imma għandna post il-Mellin, allura l-baħar. International. Qalbu. Mexxi. Jiena kien ħanajdlek kif noħodha jien. Jiena mara, u ma nafx hekk xi qed talaq ħalqa jew qed jalqu la ħalqa. Ma xaġa. ċaġa fastidju ħafna jien. Violenza domestika. Ma iktar, ma nafx naħseb taqqa taħt il-violenza domestika, ma fej jitlu n-nisa u naħseb ħafna drabi jagħmluha fuq xogħol. Ma naħsebx li l-mara mhux abbuż ta' ishom ma jagħtux l-istess. Ma jismawx l-istess. U tiġri ħafna. ħafna, nħossa, ġifieri jien kelli anke nies jaħdmu miegħi, eżempju tkellimhom xi klient għall-argument, tkellem mara, aw tkellmu hi, u isu ma jismajx inkellimha jien. And it will be a different story. Ma xint. Le ma xint tisant. Dan ħossa li għax mara tiġri. Ma għamlu żab saħħithom. Ejja, mhux qed ngħidlek li huma ma jkunux b'saħħithom. Ma jkunx hemm rispett, bil-kontra. Ma forsi għandhom rispett lejk. Ma naħsibx, għax kemm il-darba tiġri. Ġifieri. Ma rispett lej il-mara naħseb żdied. Għataw min, kif qed tajt inti ma jirrispettax, definitely. Però ta' skema min ma jirrispettax il-mara u min ma jirrispettax ir-raġel ukoll. Ir-rispett tibnieh ukoll, ta' Sandra. Veru. Ġifieri faċli tajda ma diffiċli biex iżomma. Ġifieri mhux la kemm għax mara għax raġel għandek irrispett għan-nies taħdem għalih. Tista' taħdem waħda wara wkoll, illi naħseb mhux kollha insomma, ma jeżistu nisa wkoll illi ma jgħinux l nfushom lanqas. Ġifieri fis-sens. Ma jgħinux l fuq. Ma ħaġa bħal dik li tfakkarni fuq li għandha espressjoni fajnejha li tixtieq tgħidlek xi ħaġa u ma tistax titħalla tgħidha. U naħseb li jiena ħdimt ħafna fil-qasam soċjali, ġifieri jiena żmien anke shadow relatat mal-qasam soċjali, żvilupp soċjali. Għawd batija. Daqs kemm hawn nies li għamlu suċċess, daqs kemm hawn nies li huma kuntenti, hawn nies oħrajn, ma tistax tiġġeneralizza tajt kulħadd jew ħadd, imma hawn faxxa ta' nies li jbagħtu, fiskiet, nħabba flus, nħabba poter, nħabba għax jaħsbu li mhumiex kapaċi waħedhom, għax forsi jibżgħu jirrapportaw. Jien nħossa wkoll daqsxejn. Għawajnuna wkoll, tista' tfittxa. Jien nħoss li aħna bħala Maltin, jara kemm aħna żbukkati u affarijiet. Però jien nħossni li kultant niġri nieħu l-ewwel wieħed minni ta' ċertu affarijiet nistħu ngħiduhom, nistħu nitkellmu dwarhom. Paragun ma' popli oħra. Imma kapor, insomma, anke pajjiżi oħra dwar problemi. Imma tistri għax tibża bil-konsekwenzi ta' wara. Naħseb u dik naħseb hija xi ħaġa politika wkoll, ma tħossix? Mhux politika partiġana. Le mhux politika partiġana, li ġejja mill-passat ġvien niftakar meta kont żgħir, eżempju ma kontx imur l-iskola u ngħidlhom isma' jiena mal-laburisti u mal-nazzjonalisti ma tgħidix. Għax tibża li jista' jġrilek xi ħaġa, se tgħidix jekk qed is-sekondarja xi tidu jiġrilek, fimx li tngħidlek. Imma jiena kont se ngħidlek li din hija xi ħaġa edukattiva. Ġifieri ġifieri jekk jiena lilek intik l-skills
ta' kif kapaċi toħroġ minn diffikultà. U ma ddaħħalx ġo moħħok li dak ir-raġel biss jeżisti din id-dinja m'għandek xejn iktar, jew dik il-mara biss u m'għandek xejn iktar wara, imma dik l-skills. Illum għandek iktar social workers, illum għandek iktar psychologist. Titmur għandhom imma, għaxħadet, ma tarax m'għandi xejn, imma u tkun qed bagħti. L-istess li rġieli, għaw irġieli bagħtu, għaw irġieli bagħtu, għax jiena fil-ħajja politika tiegħi tajt ma żewġa, għaw iktar nisa mill-irġiel, imma għaw irġiel, u jibatu, bin għandi raġel li bati għalix b'xi mod jew ħabba il-każi fil-qorti, ħabba l-attitudni tal-mara tiegħu, jista' jkun ħabba fiħu wkoll. It-tfal ilu ma jaru għal-numru ta' ġimgħat. Dik hija xi kbira, għax Tażisti. ħafna rġieli. Naħseb li għandna nsibu xi b'tok soluzzjoni, mhux faċli da ġejda easier said than done. Imma għaw minn ibad, mhux nisa biss. Irġiel ukoll, imma l-maġġoranza huma nisa naħseb. Iġili batejtu kollha, iġili batejtu kollha. Ġili batejt, ħafna batejt, f'affarijiet differenti ġifieri. Hemmu. Radio. Ir-radio. Il-radio jien għalija kien il-mezz kif irnexxieli noħroġ minn qoxorti. Fis-sens li kelli enerġija. U li x'imkien din enerġija tiddirġija. U meta dak iż-żmien kienu fetaħ radio, skunu Radio 101. Meta minna kors mal-BBC, Jeff Link tal-BBC. Mal-BBC. U għalmuna namlu editing, għalmuna l-voice, għalmuna kif namlu rapporti. Kont namel program every Sunday, 10 to 12. Immaġani għana ħdut. Ma nafx jifissru. Cliff, radio, għax titmur qabel, dek wara, dek minn satej ġuk 3 jew 4. Umbad, meta fetaħ il-radio, kont ġurnalist, u kont naqra l-aħbarijiet. Umbad, meta tlifna l-elezzjoni, ridna nagħmlu breakfast show, u jien qatt ma kont DJ, u tittarani nitkellem fuq id-diski, u nċempel l-nis fil-ħodu, u kelli breakfast show. U kont waħdek? Waħdi? Waħdek kont għamlu breakfast. Waħdi. Fil-5 nitlaq mid-dar, ta' fil-ħodu, nasal ebġa 5 u kwart, 5 u bat nibda nipprepara. Sis-sitta nibdew u bdejt bl-Ave Marija, qatt ma kellna l-Ave Marija, bdejt jien u baqgħet għaddejja. U kont nagħmel sa 8, u mbagħad għamilt sa 8 u nofs, u mbagħad il-kampanja elettorali tan-98 u bqajt għaddej sal-11 ta' filgħodu. Jiena kont nagħmel mis-6 ta' filgħodu sal-11 ta' filgħodu. Jiena. Ġobni, għamilt ħafna ħbieb. Din mbagħad wara meta ġa l-elezzjoni l-ewwel canvassers tiegħi kienu bħal Antonio u Grace. Kienu dawk li s-sisbib maħħom minn fuq radio. Għabbad insifer, ma tkun fuq radio, ma l-Eurotours. U għallura hemm fejn tidħol fil-picture, ċomba. Mbagħad wara, meta nfetaħ Net Television, mort nara rabbajt ukoll fuq Net Television u anki għamilt il-programm Referendum li kien jisu il-bidu ta' biex nispjegaw lin-nies xini barra mill-Europa, fl-Europa, ma Simon Buzutin, ma Joe Drake u oħrajn. Ma dawka żminijiet veru. Aħna konna żmien fit-television. Meta konna naqraw l-aħbarijiet tnejn. Raġel u mara. Jiena u Ingrid li xulxin. Karl Stagio Navarra u Nelija Mintoff. Il-Mara ta' Pol. Il-Mara ta' Pol, jien niftakara eżempju di. Bad kellna l-Alessandro ma' Bada nqos il-budget u nqosu n-nies. Ma kollim kif il-verità ġrat għax anke BBS kif. Imma konna minna hitte nejn in-nies. Tajjeb, kien level kifel għoli. Jiena radio funnily enough, ġifieri television net. Mbagħad funnily enough, aħna irrilevanti mill-politika, aħna sam plejers tal-futbol fil-verità f'dal ġismu. U inti tafax, meta n-net isu għadda minn perjodu, insomma, fejn għad jiżarma, kellna bżonn nimmuvjaw. U niftakar l-ewwel morna BBS, għamilna ftit perjodu mal-West Everybody, mbagħad spiċċajna l-One, ma nafx kellna. U kien ġi Rejat Soppardi. U da so kien jarana nixru. Kien jarana nixru fil-kuruturi, ma rrid nagħmlu b'xejn dal-Ostrina Radio.
U ejja għamil programma, għamilna programma. U jien ngħidu ħallini rejma, programmi tar-radio, xidwejja kontejt. Immissu darba kien tana program ta' sija. Għajtmejlu, u minn dakinhar, ġifieri nwaqqaf it-television, nwaqqaf it-teatru, imma dik is-sija radio marelli fil-ġimgħa addictive. Ġifieri wis, u kif qed tgħid inti, naħseb m'hemmx. Warajt, il-teatru qegħdin qudiemek in-nies u qed tħosshom. Imma r-radio dik l-istess feeling. Jiġifieri tkun taf li qegħdin hemm. Wis. Telefonati, kollu. Wis. U għamilt breakfast show, għadna niġru ma' Malta, għamilna tal-linja sħiħa. Għamilna. Li jistra l-ammirak fuq diema, għax jiena għab għamilt radio waħdi. Ħlief meta nqala li xi ħaġa. Meta nqala xi ħaġa l-Daniel jew spiċċajt waħdi. U ma nafx kienet esperjenza sabiħa. Se jew għax ma kontx preparat għaliha. Qatt. Imma meta kont waħdi f'għalek tisma' l-mara tgħidilek, fim tgħidilek indowna li isek ma tafx titaqbad tgħid. Neħel. Iżda kienet id-tnejn mhux problema. Sakemm Jiena mbagħad għamilt shift mill-programm ta' filgħodu għal-programm ta' diskussjoni fil-5. Dejna dak il-kunċett ta' programm fil-5 ma' Angelito Xeberras, Clyde Poole, imbagħad Tonio Fenek. U bdejna nagħmlu dik id-diskussjoni isek li nsejla jiddar. U bdejna mill-5 sa' 6, mbagħad mill-4 sa' 6, mill-4 sa' 7, mbagħad għamilna 3 sigħat diskussjoni. Però hemmhekk kelli bżonn lil xi ħadd ta' diskussjoni għax il-moħħ mela tagħmel breakfast show, titfa' diska u taħseb. Imma meta għandek lilek qed iċċempilli, irid naħseb sa ngħid, irid nitfa' ukoll xi feature u l-moħħ irid jaħseb messaġġ ħajwassal. It is not easy. U allura hemmhekk jekk ikollok il xi ħadd miegħek kelli l-Angelito Xeberras, Clyde u oħrajn, tibbilanċja. Immissa pereżempju, nagħmel programm fuq l-ismax waħdi. Mhux dejjem waħdi, ġieli kolli guest, imma sija waħdek bil-headphone. Rajtek u badlek, għatlek mara li kif il-lostret. Bil-kompjuter, ma 20 sena wara, ejja. Le, kun għandek jgħajni, imma tittipjana. Tkun taf satana. Jien naħseb anka shows jgħidu. Dak la direttur xejn, ġifieri. Kollox waħdek. Jgħidlek 5, 4, 3, 2, 1, titfal ġengil u għandek sija waħdek. Kif jispiċċa jgħidlek kelmek futnek jgħidlek madallek 3 minuti, għal-iżgur tagħlaq il-programm f'dik is-sija u inti tagħlaq. Imma in between nkun preparajt sa nagħmel, sa ngħid, features ħa noħroġ, teħodlok il-ħin. Imma dik illum kapaċi nagħmelha. Li mhix xi ħaġa faċli. Aħjar mill-istil skos diskil ma biex nafx. Mhux hekk, jew mhux hekk. Imma naħseb xi ħaġa in ġenerali xi ħaġa li nħossi jiena, speċjalment in-nies li għadhom jibdew television, radio. Illi kultant ma jaħsbux li l-preparation hija importanti li enormi. U laqas jimmaġinaw kemm jien nibqa' l-preparation nieħu ħafna ħin. Bil-fors. Ma tkun tidher wara. Jiena jgħidu inna shows, aħna jgħidu li intom tkunu tafu se tgħidu Ikollok partijiet fejn tagħmilhom timprovizza fuqhom u għalek xi ħaġa u beċċjajt imma kieku għalek xi ħaġa jgħidu ma kinux preparat. Għandek bżonn l-esperjenza u dik is-siba. Imma kif isek ħadd tagħmel da u ħassib li kew da u titprepara. Aw il-Elbert. Ejja. Malta. Naħseb. Bawa għawdex u koll. Bicċa minn għawdex. Jien nħobb għawdex, u koll, għawdex. Enormi. ħafna lawċin. Nħobba lawċin. Għandhom stil lawċin, għandhom karattru partikolari li għandi soft spot għal-jom. Naħseb lawċin fil-verità jew darba tlajna. Naturi u aħna lina għawdex jisu suraħal zaħid minn Marta, forse ftit nis jifmuha, ġivir għal-kem jider kbir. 1 out of 13, Allora, huwa diffiċli ħafna biex bieħ seats ta' teatru. Darba, ġiviri naħseb id-darba li jmiss li naxxina nimlu żewġ serjeri, għalina kun rekord. Imma veru li għettejt. Diskanter, ba pass il-bot ma kompletament differenti. Imma jen kan fuq Malta, Malta, meda.
Jina ħin kollu nġri issa u madwar Malta għadex, kottu nervous, u għara ma Tikkek kollha miltom. Għamiltom, u għawnek għaw mimli kollu, la. Inħobba l-Malta, jidu naħseb li ħagġa li rridu u napprezzaw s-sabiħ li għanna. Dal-axħar kelli internships miħaj, ġviri kienu għet jiġu biex jgħamlu esperienza Taljan, Franċis u tibda tismaħħom jgħidu kem mandomx f'pajjiżhom dak li għandna ħna. Ġifieri fiċ-ċokontana aħna għandna loneliness ħalli ma ngħidx imma aħna kapaċi niltaqgħu u ħriġna u morna għadda pizza u tkellimna ma' ġuġi. L-Italja pereżempju, Franza l-kobol ma jġalekx tkun hekk. Ġifieri jiena pereżempju fl-erba' tim dawn li kienu miegħi iltaqgħu mal-President. Għax il-taqaw mal-kap tal-oppozizjoni, mal-Prim Ministru, sar jafu rajt l-Italja u Franza, ma titaqxu Macron u Meloni, ma tarax. Le, dik veru, pero Iħossuhom fulfill daw Malta. jien nħoss istralet nitilfu da xejn ma naf eżempju jiena kont ngħix ħażabbar. U issa ġed ngħix Marsa Xlokk. Hemm differenza kbira. Il-way of life, jien ħażabbar bil-kien kont naf min joqgħod taħti fuqi. Għaliex il-Baranin? Le, Maltin, ma qasrit. Imma Marsa Xlokk, issa ma nkunx tafhom. Għaliex? Għax they get out of their way biex jissir tafhom. Għax ma it's not acceptable li ntaddi bil-mobile. Ma tkellimhomx, għax jgħidulek. Eżatt. Fimt, u dik, Dik il-ħossa. eżempju għawdex, ma teżistix ukoll. Ġuri għawdex, tant huma close in-nies bejnietom u jafu xulxin. Fiha tajjeb u ħażin. Imma jiena lija hija tajjeb kollha. Imma għawdex pereżempju tmur iż-żabbuġ u għadek issib iċwivet fil-bit. Mhux hekk. Fenomenali. Fi ħassibhom. Ma tarax. Anka jien naf għadek eżempju. Għaw xan. Dil-mara. Il-mara. Għawni. Imma tbidlet minn meta nafa. Għaxina bil-mod irranġajt għala iktar. konti. Tozzolni jek tismani. ċuf ġoraza kantijelek. Kemm ħelwa. Niftakar f'dak it-trip partikolari. Kienet liżar waħda li kien unika waħda li kien hemm fija kollha kienu nahar ikbar. Allura mhux ovvja li. Aħina ħatas. U meta ngħidilha tgħidli għalek għax ovvja. U meta tlifna l-mobile. Qed tagħmlu tal-Little House on the Prairie, tlifna l-mobile. Għamilna, menet esperienza Kemm jirkom sabiħa. iż-żewġ is-sena? Jien nagħmel 2007 ġieli Ftit kważi. Int kont Le. 2017. Lejna li qablek. 18 Le sena. qablek għax għax qablek jien, le. Għaru qed jgħidha, jinnaf. Jew jinnaf. Jiena meta l-mara ġiet biex tajli meta ħan iż-żewġu tatni data f'April. Per eżempju, 30 April ħan ivvinta. Ma di mhux ħan ivvinta u tatni 4 May 96. Biex ħaġa 96. April. U tatni 4 May 96. 4 May 96. Biex tiftakara. Għata fal-fej? 4, 5, 6. Tista tinsija. 4 May 96. Dur għalfej għad, għalfej fin ċerdaqsek. 4, 5, 6 għatela. Għan iftakara zgur. Maġġa, għallu sebtana. Jien dyslexic bil-numbers. Numbers dati kollha għadhom. Ġifieri. Il-birthday ta' il-birthday. Il-birthday, all right. Le wasli jidħol, ġanka numberik, jidħol. Mobile nżommu f'mobile. Meta għamilna l-album ta' Tieġ, għax, mela, jiweb minn dawk. Li korri namlu jilloġġet. Issa da bil-vantaġġi u l-svantaġġi. U għamilt l-ostra album ta' Tieġ u ġini sabiħ u kollox. U għab maħajdila xej, sampoġġi u la u dan. U tħarf da' sajt, insomma li tamlu inti u ġi vera sabiħ dal-album. Impoġġi u la. U tibda l-album. Sabiħ, għaddi nejka għandek id-dejt ħazina. Sena. Sena. Tulawija. Għabel jew wara? Wara. Wara u jgħansek sena nil. Allora, mbap minn eblem, mbap tal-limta, ma deġaġrat. Ija wit bil-belt. Ijiem il-bel. Inti ħazzabbar. Niju għazzabbar. Jow għazzabbar. Issa, etnejxu Marsa Xlokk. Marsa Xlokk. Naħata ma jistax lok. Lejn il-knisja jew? Nada l-iskola. Skola. Ek, Tara l-Freeport. għandna problema kbira. Bis. Għax edin, qabel konna l-ewwel solar, nixxu, issa qegħdin fuq.
Edin penthouse, u l-ammont ta' rieħ li għamel. Rieħ? U Bil-Grigal. din fissata fl-indafa. Sowa fissata maġfiri dak it-tip li neħtlu wara xilej tajjeb, nkunu t-nej fil-sakra u taqbad naddaf li l-emmolaw, sowa, xissatajta fil-ħodu. kunna ħaġa tistax tifhem. Di meta jagħmlu dal-Maltem ħati bitra. Ma tistax taħsel għax ħada ħerġa' għamilli. Imma qed ikolli Sanċemplu la najdu. Jekk irnexxielek. Kalma. imma tħobbok ħafna Selmela minn hawn. mill-darba sebbilek. Tajjeb, tajjeb. Ħana il-bilanz ma tajjax miegħi. Ħanibda bija xeħfif. Temmek Jiena- rajta timbena, ux. Eżatt, anke jirajta timbena. Jien niftakarni, ma nafx niftakarx, aħna kellna l-uffiċċju tagħna kien toilet, fil-verità kienu neħħu toilet. U item. U niftakar, ġviri waqt li kienet timbena d-dar, nkollu nimmuvjaw kulħadd web minn hawn, u mbagħad naħdmu minn hemm u mbagħad minn hawn. Imma lija kien web minn l-isbaħ żminijiet ta' ħajti, ġviri. Ovvjament jiena niftakara mwaqqa kompletament, bis-sala li kienet ta' qabel waqqa kollox. Infatti konna nagħmlu radio minn San Juan. Kien uffiċċju naħa l-oħra ta' triq. Mbagħad kien Kien uffiċċju din-naħa? Din-naħa. Segretarju Ġenerali ġew Saliba u hekk. Le, Uffiċċju ma din-naħa. niftakar Sakemm mbagħad tlestiet insomma kif qed għallu. Ħajti jux, ħajti d-dar ċentrali, ġifieri meta tifla tiegħek dar 24, all right? Ġifieri llum. U meta kienet sa titwielet, jien kont id-dar ċentrali. Ukoll. Żgur. U ġew Saliba batlu jekk ma tarani xaw għax tlaqt l-isptar. Ġifieri l-mara qalt li. Iċċedilek il-mara, eżku, jintom tolli. U li qalt li mur. Il-ġenituri tagħha waslu għall-isptar, ċempluli, tlaqt minn dar ċentrali ma ranix iktar ġew, u mort u twildet il-kbira. U żgħira twildet u għad li kont. Thank you. Thank you. Tajjeb. U għax nafu li ġej għal-pizza u koll, Tifla l-oħra, Desiree, twildet. Waqt li kont fuq radio. Mux waqt li kont, jien kont jgħat fuq radio namel il-program. Imma mbagħad twildet flaxija, għal-lejl, u mbagħad mort il-radio għamet il-program. Ħabbart hemmhekk li għandi t-tieni tifla. Imma taf inti għandek 10 seconds delay biex jekk jgħidlek xi ħaġa xi ħadd. Tafas, ma diċ, hellu. Ma dix? Għatadhom. Ma nafx, imma jiena kelli insomma. Għallek xi ħadd jikkelma pastaż, tafas. Tafasa. U aħna ma rridniex nuru li kellna meta kienet pregnant il-mara ma rridniex nuru li pregnant u għal sakemm inti sakemm jgħidu ċertu żmien. U bid-dera missieri u kienu x'imkien, nkun ħal-balzan. Qalu lilek pereżempju, inċeppil fil-programm fil-ħodu. U għalli għax intqajt ma missierek il-bira u għalli li ħajkolkom bum, kim għalli ħajkolkom Bum, ma fasta. U bat għatajtlu. Ġvi, dak fih it-tajb u l-ħazin tiegħu ma it-tfal jafu r-radio. Ġviri, u television u politika. Ma jafunix barra bil-politika. Le, jien xin naraħ jodni f'da żmien partikolari fejn konna Minu Chris. Mini u Grace, Vienna, Tony, Brian, Tony Dalvan. Mbagħad kien hemm Mendria, Daniel Kirkop, Joffre, ġifieri dak kien Claire, Raġusa, Siesta, Anton, ġifieri kien żmien. Isek qatt naħseb fil-verità it-tim li kien dak iż-żmien ma jaqab marġajt insertajt xi ħaġa strong, fimt? U kelkom min itikom Kenna gwida tajba. it-tapit biex intom. Konna naħdu tajb ma' xorxin ukoll, ġifieri bil-producers, u titqis ma kienx hemm biex taħdem. L-lum ir-realizza kemm ma kienx hemm biex taħdem. U David u Daniel l-istess. Camera person. Kate u hekk. Qed ngħidlek kien tim tal-ġen, fimt? Konna konna morna wkoll niffilmjaw barra minn Malta. Ġvira minna żmien nitilgħu, pereżempju jiena Simon u Keith biex inġibu l-Irlanda u l-Unjoni Ewropea u xi tfisser. U Keith kien għadu
Zajru. Zaħir, u zaħir, bħala bniedem. Ma kien għadu zaħir, kellu 17, jew 18 kellu, 18. U jiena Simon, ħanna ġopab biex nieħdu birra u niklu xi ħaġa. Uġid il-waitress u Simon għaltu xi trid għalla birra u hekk, lili u birra, u lilu għakit għaltlu inti għalla birra no għaltlu għalla waj, għaltlu you're underage. Dak miskin ma hekk. Għallu joħroġ l-ID card, juri għalli għandu 18 sena. Imma konna tim tajjeb fenomenali, anka diretturi, il-camera persons, konna familja u dak ismu. Uwa, ġifiri, jena għadni, ovvijament ma domx, ma mħat li għahdem, imma meta narom, jisni, għax dik li t-affaxxinani, ġifiri, jisna niltaqgħu kull-jum. Da' sekkin għosni. Inatajna l-opportunità, inatajna l-opportunità. U għenitna u koll inkunu viċin il-nies. Għax il-nies jisek sara inti, wiċċek, u jena l-lum. Kull fejt muri nis, għara. Nemu, jien niftakar l-Anton jgħid il-bicċa xogħol. Mela jiena l-ħaġa qatt ma kelli nagħmel prax jintħal bħala production biss. Qatt ma immaġinajt għan spiċċa qudiem il-kamera. Veru. Mela min kellu jagħmel tal-profs ta' minibox ma ġiex. Ġifieri dak kien ġej xi ħadd ieħor insejb min kellu jiġi, u ma ġiex. U ġie Anton fris minn fuq. Allura mhux tagħmel int. Tagħmel int? U insomma lappazzajna basically u mbagħad minn hemm bqajt nagħmlu jien. Imma għadni niftakru. Mintom iklikjajtu, Aħna tinsix ikonna ġejjin diġà minn ambjent naħbu flimkien x'konna Rinella Movie Park diġà bħala tim. Dik jornet kont insejn. Imma li għadni niftakru jgħid għalli għax qed Marelli għan nagħmel programm ta' tfal speċi ta' tant. Kemm kien popolari. Kif ġi kofmokom minn Chris? Ma kienet ċaġa isa naturali għax aħna konna diġà ir-Rinella nagħmlu il-Babi Shows. Allora li għamilna produċejna xi ħaġa. Baġġu bandi bil-bandinu. Mhux hekk. U li kienet tissorprendi, ġi Anton u għalli dil-frażi, għalli int ma tix tagħmel program ta' tfal, għalli ħanajdek ħaġa. Għalli tfal tagħmel il-program tagħhom illum. Jibqgħu miegħek u jsiru lojel u kellu raġun. Għax illum nofs in-nies li ġerawna, ma neġvi jiena kolli nies. Kien jgħidu x'issa nidher kbir, sewwa li għamiltilhom il-parti tal-proġett u mmur nagħmlu l-hands party u l-mamudija tat-tifla. X'bissa qed ikoll il-ġenerazzjonijiet. Wasalna fl-aħħar. Nice, memorji ġibtli, memorji sbir. Memorji oħra, għax illum jagħmluha ħafna. Meta id-dar ċentrali rajna l-ewwel kienet sa taqa'. L-aħħar programm ta' x'kien li għamilna konna minna 70 siegħa. Hemm ġew bil-filmati illum kif illum isiru dawn hawn xejdulhom Grande Fratello. Għandna dik għamilniha 70 siegħa ġo-dar ċentrali. Jiena, John Busuttil, Nathaniel Attard, Clyde Pooley, Tonio Fenek, Peter Busuttil. Hemm ġew, u bad kellna Brian li kien il-voċi hekk. U kien jgħidu tittamlu hekk, titilagħbu hekk, tittamlu hekk. U narqdu hemm, ġifieri għamilna 3 siegħa hemm ġew. Tista' tgħid li vera Taħt saqa. No pisu. Oh, yes. Pizza marinara. Thank you. Sabiħ. Dostra. Għandi ġumma. Wara Tito. Alla jbirek għaw, Fantastic. Enormi. Tħobba l-pizza, Jina l-importanti li bla pizzelli. Dak tamlu dak laġin. Kun maġenajt li għazzazini. Tabliba. U għadu l-favorit jow? Imma il-favorit għal-meta kun id-dar wahdi ta' ġifiri, forsi samur Brussels, nibda għamelli nibtakar fik. Najdu l-om xinu? Għagġib bil-majones. Bil-majones. Imma minn dakinhar law tal-libna ħara nsajjar ta' għax issa xajna minn dawek. Importanti, Dawek, li t-fafijom, jisiru ħedhom. Jiena ma rridix,
Jew ma rridtix. Għalli. Jew ħobb nsajjer. Allura għallu li bija del-magna. Għattilhom imma fil-verità, għazi tal-entużat, uħorġok iktar ta' nies. Ara, jiena najna tija nkun qed nikol ġaġa li nħobbu nara l-futbol. Allura iktar ma ikol li ġaġa bħaldi jew jedna xi platt xi laħam kif inħobb jien. Jiena mbagħad il-laħam iktar il-mob. U qed nara l-Arsenal pereżempju. Nis-sena mhux ħażin. Ma teħellekx is-sena. Nala mux ma' Manchester. Le, anzi, il-Manchester ninkijom bħalissa. Rosa, da? L-axħar wada kienet thank you. Thank you, nawguralek u għol. Jalla. Jek nitta tiġi Brussels, eh? Jena għettira, għadda nġarak. Tiġi Brussels. Nġarak zgur. Ta' frasa, għamma mor Brussels. Mort ma għatmar santej parli. Moment, u għek, le. Swert, darba kultant. U għed tamma. Mux wahdek, eh? Mux wahdek. Le, ġejba. Kompli tradizjoni. Għaxi kellek għonna l-problem. Sajji marret, eh? Terġa? Għala, marret. Maħani fuqaw. Li ma għadetnix. Ma ħadidekx? Mela nġibu l-sieħbek. Jiġi? Daniel. Daniel jiġi? Jiġi dak. Daniel u kolla d-dej, u għalla jibirku. Dabani tu li jiġi da miskina. Le dak marmaj li Montezin. Marmaj li Montezin. Sabu l-ek wahda jarmin. Montex kam ħarġu affarijiet. Ejwa, ħarġu affarijiet. Għax ħafna nis jasbu mid-ġildin. Min? Lilu u l-lajnin. Għalix? Darba kellhom xaġa żgħira. Xi jgħidu nis jibqgħu jaħsbu lek. Jien dik waħda mill-affarijiet li għandi. Għandi ngħidlek u mbagħad daqshekk u U għaddietu. għaddiet. Isma' dejb, jagħmlna sinjal biex nagħlqu. Thank you. Fatalli dik kollha. Hawnhekk. All right. Thank you. Ma ta' t-tiddik kollu. Sam Saudi. Grazie.